F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħalma r-raj jifred in-naċ mill-mos. In-naċ iqiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sħejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad iwiġbuh il-ġusti: mulej, jgħidulu, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik, jew qiegħri u libbisnik? Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti tħalli l-imħabba ta' Alla is-saltan f'qalbek. Tħallija tippurifika lil qalbek, lil ħsibietek u l-azzjonijiet tiegħek. Is-separazzjoni bejn it-tajbin u l-ħsiena hi konsegwenza inevitabbli fil-ġudizzju. Jum il-ġudizzju jirrivela minn vera wera ħniena u solidarjetà mal-proxmu tiegħu. Daqskemm nixtiequ niġġudikaw il-parabboli min-naħa tagħhom jiġġudikaw lilna. Ġesu jallimna lezzjoni importanti ħafna dwar l-imħabba li għandna nuru lil proxmu tagħna permezz ta' din il-parabbola. Aħna jeħtieġ li nieħdu ħsieb ta' xulxin b'responsabbiltà. Alla se jiġġudikana mhux biss għal ħażen li nkunu għamilna, imma wkoll għat-tajjeb li nkunu nqasna milli nagħmlu. Issa huwa il-waqt biex infittxu l-ħniena ta' Alla. Issa huwa żmien it-tajjeb biex infittxu l-għajnuna u l-grazzja ta' Alla, biex induru mid-dnub tagħna u nimxu fit-triq tal-imħabba tiegħu. Itlob lil-mulej biex jippurifika qalbek ħalli tkun tista' tħobb bħalma jħobb hu u tkun karitattiv ma' kulħadd tul ħajtek kollha. Alla hu ħanin u mimli tieba, imħabtu tqanqalna biex nittrattaw lill-oħrajn bi ħniena u tiba. Meta nagħmlu azzjoni tajba ma' wieħed mal-iżgħar fost dawk li Ġesu isejħilhom ħutu, inkunu għamilniha miegħu stess. U inti titratta lill-oħrajn bi ħniena, b'karità u bl-istess imħabba li biha Kristu ittratta lilek. Mulej Ġesu, kun is-sit u s-sultan ta' qalbi. Ħatkun imħabtek lis-saltan f'qalbi
ħalli jien naħseb biss u naġixxi biss b'karità lejn kulħadd. Għażiża Ommi Marija, Ommi l-ħniena, għallimni inkun bħalek u bħal ibnek fl-attitudni tiegħi lejn ħuti il-bnedmin, ħalli jkun jistħoqli it-tifħir ta' Kristu u l-glorja tal-ġenna fl-aħħar jum. Amen.